Mela, illum huwa l-10 ta' Settembru qegħdin nikkommemoraw il-Ġurnata Mondjali għall-Prevenzjoni ta' Suwiċidju u Self-Harm. Din hija l-ewwel darba li Malta nikkommemorawha sa fejn fina. Aħna bħala Crisis Resolution Malta l-unika crisis team li huwa 24 jaħdem għaddif 24 sija kuljum, is-sena kollha irdu nagħtu rigal lil-pool. Dan il-number huwa hawnhekk 9933 ħajkun aċċess inkomplu nagħmlu iktar apert biex dik il-mami li qed tinkwieta fuq it-tfajla tagħha, it-tifla tagħha li forsi tneħħi ħajjitha, dak ir-raġel li telef ix-xogħol, tilef martu u qed jikkontemplaw biex neħu ħajjithom għalhom isma' there is help. Ir-riċerkaturi li dawn in-nies mhux veru jkunu jridu jmutu li jridu jneħħu biex ngħidu hekk l-angoxxa l-ħsieb ta' dan id-dwejjaq briljant. U meta wieħed jagħti minuta dan l-slogan ta' din il-ġurnata ta' internazzjonali prevenzjoni tas suwiċidju, l-IASP International Association for Suicide Prevention, li hija twin ġemellata ma' WHO, għati minuta, għax inti tista' tkun eroj. Mela l-messaġġ tiegħi x'inhu? Illi jekk jiena irrid nagħmel xi ħaġa tajba issa, irrid inkun membru wkoll tal-crisis team, kulħadd jista' jkun membru. Għax jekk jiena ħanati kelma ta' wenz, ħanati widna, ħanejn il-persuna, ħanġela tħossa ħjar il-persuna, però ħaġa oħra nrigal ukoll. Jien ukoll nħossni tajjeb u ħankun persuna ħjar. Min-naħa l-oħra, sfortunatament, fuq il-medja soċjali dal-aħħar, hemm diversi ħanajdilhom logħob, ma mhumiex logħob, x'huma logħob perikolużissimi. Tal-aħħar kien hemm il-Blue Whale ta' xi sena sentejn u issemmu il-Mojo game. Noqogħdu attenti, sinjuri, għax dawn huma affarijiet perikolużissimi. Jekk hemm xi tfal ġenituri, għodu attenti, ma l-ewwel fittxu l-għajnuna. Dana mingħajr ma nkunu sensazzjonali, ma dana jġelu il-kultura jew ikattru kultura ta' mod. Ikattru kultura illi mhix problema li jiena nweġġa minn nifsi, mhu veru xejn. Dan huma gimmicks, dan huma software malefiku illi bażikament ikisser l-umanità. Bażikament joħnoq il-persuna u jikkawża ħafna mewt. Mela l-messaġġ tagħna x'inhu? Ejja ħankunu nimlin ħajja, ejja nkunu pro-life. 99-66-24-7 Crisis Resolution Malta, għax kulħadd għandu dritt ikun kuntent u kulħadd jista' jkun kuntent. Basta ikollu l-għajnuna u jkun jaf fejn isiba. Illum aħna nistgħu nagħtu sa 3 interventi b'xejn u mbagħad inkunu nistgħu nagħmlu. Din mhix kwistjoni illi inti ħanatik preferenza mod ieħor. Kulħadd għandu bżonn jiġri reach out u jekk joġobkom bħal sikkina. Nużaw is-sikkina fil-pożittiv u mhux fil-negattiv. Ringrazzjak. Good. How many minutes? More than 2 minutes?